il-ħadd it-tajjeb. Illum 13 ta' Awwissu u nilqakom għal din il-qudiesa mill-Kappella ta' Marija Bambina f'Ħalfarruċ. Imexxi l-qudiesa l-Isqof Awżiljarju Joseph Galjakurmi, flimkien mal-Kappellan ta' Ħalluqa Dun Michael Zammit kif ukoll ma' Dun Jesmond Mikallef. F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Sellem il-kulħadd il dawk li qed isegwuna wkoll mit-televiżjoni social media li lkom il-koll preżenti hawnhekk f'din il-kappella iddedikata lil Marija Bambina Ħalfarruċ Ħalluqa fil-parroċċja ta' Ħalluqa. Sellem il-kappellan Father Michael Zammit, kappellan ta' Ħalluqa, u Father Jesmond Mikallef li qed jagħmel ħidma pastorali f'din il-parroċċja u jħossib ukoll din iż-żona. Hija okkażjoni sabiħa li aħna niltaqgħu flimkien f'jum il-mulej biex lilu nfaħruh, nirringrazzjawh, nitolbu dejjem id-dawl tiegħu u l-barka tiegħu u nitolbuh biex niftħu qalbna wkoll għall-kelma tiegħu. U għalhekk biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtietna u nitolbu maħfra tagħhom l-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-ogħla ta' smawiet u paċi f'nak l-nedmin ta' rida tajba. Faħruk, nerkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irrodu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ibn waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Alla bin il-Missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Inti jed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, aħna nagħmlu l-qalb u nsejħulek Missier. Saħħaħ fina l-ispirtu tal-uliet adottivi tiegħek biex jistgħu niksbu il-wirt li inti wettna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ewwel ktieb tas-Slatin. F'dak iż-żmien Elija wasal fil-Ħoreb, il-muntanja tal-Mulej. Hemmhekk daħal fl-ar u għadda l-lejl ġo fih. U Alla qallu: oħroġ u oqgħod fuq il-muntanja quddiem il-Mulej. U ara il-Mulej għadda. Riħ qawwi b'saħħa li joffroq il-muntanji u jfarrak il-blat. Għadda quddiem il-Mulej, imma l-Mulej ma kienx f'dak ir-riħ. U wara dan ir-riħ teżżet l-art, imma Alla ma kienx f'din it-teżżiża. Wara t-teżżiża kien hemm in-nar, imma l-Mulej ma kienx fin-nar. Wara n-nar inħasset żiffa ħelwa. Elija kif ħassa għatta wiċċu bil-mantell, ħareġ barra u waqaf f'bieb il-ar. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Uri lilna Mulej it-tieba tiegħek flimkien. Ħanisma' xi jgħid Alla. Il-Mulej jissliem ixandar għal poplu u l-ħbieb tiegħu. Qrib hi tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-seb ħfartna. Flimkien it-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu. Il-ġustizzja u s-sliem jitbewsu. Il-fedeltà mill-art tinbed u l-ġustizzja mis-sema tixref. Flimkien il-Mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u wartna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u s-sliem fuq il-passi tiegħu. Flimkien lilna Mulej it-tieba tiegħek. Qari mill-Lettera ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, ngħidilkom is-sewwa fi Kristu, minix nikdeb, tixid li l-istess kuxjanza tiegħi fl-Ispirtu Santu. Jiena mnikka tal-aħħar u dejjem qalbi maqsuma. Nixtieq li kont jiena stess maqtuħ minn Kristu minħabba f'ħuti. Nies ġensis kont il-ġisem, l-Iżraelin. Tagħhom hija l-adozzjoni tawlet Alla u l-glorja, il-pattijiet u l-liġi, il-liturġija u l-wediet. Tagħhom huma patriarki u kien minnhom li skont il-ġisem ħareġ Kristu li hu fuq kollox Alla mbierek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-Mulej. Jien il-Mulej nistenna, ruħi f'kemtu tittama. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Wara li n-nies kielu xebaw, Ġesu minnu fih ġiel lid-dixxipli jitilgħu fuq dajsa u jmorru qablu x-xatt ieħor sakemm jibgħat lin-nies. Wara li bagħat lin-nies, tela waħdu fuq l-għoljiet biex jitlob. X'kien sar fil-għaxija kien għadu hemm fuq waħdu.
Id-dajsa kienet diġà f'nofs il-baħar titħabat mal-mewġ għax kellhom ir-riħ kontra tagħhom. Fir-raba sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar. Huma rawh miexi fuq il-baħar u twerru. Dan xi fantażma qalu u qabdu jgħidu bil-biża'. Iżdu minnu fih kellimhom u qalilhom għamlu l-qalb jienu tibżaw xejn. Wieġeb Pietru qallu mulej jekk huwa int ordnali niġi ħdejk fuq l-ilma. Ejja qallu Ġesu. Pietru niżel mid-dajsa u qabad jimxi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu. Iżda meta ra li r-riħ kien qawwi beża' ħabat jereq u beda jgħajjat u jgħid salvani mulej. Malaj Ġesu mettidu qabdu. Bniedem ta' fidi żgħira qallu għaliex iddubitajt. Meta mbagħad it-tnejn telgħu fid-dajsa ir-riħ waqaf. Dawk li kienu fid-dajsa inxteħtu jqimuh u qalulu tassew inti bin Alla. Il-kelma tal-mulej. Salvani mulej. Din kienet lajta ta' Pietru meta beda nieżel l-isfel ġol ilma u ħabbat sejjer qalb ir-riħ qawwi u l-mewġ. Tifhimha dil-lajta għax Pietru ħaseb illi seta' jimxi fuq l-ilma meta Ġesu qallu jmur ħdejh u fil-fatt beda miexi imma mbagħad inħakem mill-biża' minħabba l-maltemp li kien hemm madwaru u beda nieżel l-isfel ġol ilma. Kienet lid ta' Ġesu li qabditu u salvatu. Ir-riħ kien għadu qawwi u l-mewġ ukoll, imma lid ta' Ġesu dik lid illi tħaddan li tbierek li tfejjaq ħarġetu il-Pietru minn din is-sitwazzjoni tal-biża' u salvatu. Pietru nduna dakinhar illi l-ħarsa tiegħu trid tkun dejjem fuq Ġesu. U hu li jsalva u hu li fil-mumenti diffiċli tal-ħajja meta naraw biss dlam madwarna jurina id-dawl u jgħinna biex nelbu l-biża', biex ma naqtawx qalbna, biex ma nerqux. Minna jitlob il-fidi u għalhekk Ġesu jgħid lil Pietru bniedem ta' fidi żgħira għaliex iddubitajt. Nixtieq li llum nieqfu fuq din it-talba qasira imma qawwija ta' Pietru salvani mulej. U nagħmluha wkoll it-talba tagħna flimkien bħala komunità u anke bħala soċjetà. Salvana mulej. Salvana mulej minn mentalità illi tiglorifika l-ħażen. Li tattira hawnhekk fis-soċjetà tagħna f'pajjiżna mhux il-min jista' jaraf tant tajjeb illi għandna fil-qasam reliġjuż, kulturali, storiku, imma lil min jiġi hawn biex jabbuża mid-droga u mix-xorb u bħajja ta' promiskwità iħalli deni kbir fis-soċjetà tagħna. Salvana mulej minn mentalità li tmexxi l-qoddim il-kultura tal-mewt. Illi dawk il-bnedmin illi jkunu għadhom ftit ċelloli
tqishom bħala disposable, jistgħu jintremew. Salvana minn mentalità li flok teduka li tfal u li żgħażagħ fuq il-ħsara ta' droga u fuq l-effetti negattivi li tħalli droga anke fuq is-saħħa mentali u fuq il-ħajja tħeġġiġhom biex jirrekrejaw ruħhom b'sustanzi ta' ħsara u detriment għalihom. Salvana mulej minn mentalità ta' indifferenza lejn il-qagħda imwera ta' dawk li f'ħajjithom ma rawx ħlief tbatija u qegħdin bejn sema u ilma jistennew lit ta' għajnuna li tgħinhom biex ma jerqux fil-Baħar Mediterran li fi kliem il-Papa Franġisku sar kultant ċimiterju. Salvana mulej minn mentalità li ma tirrispettax lil ħaddiem li tisfruttaħ, li ma tagħtihx il-kundizzjonijiet xierqa għad-dinja tax-xogħol mod li l-ħaddiem ikollu l-ħajja tiegħu imħarsa fil-post tax-xogħol. Salvana mulej minn mentalità li ma tarafx tirrispetta l-ħolqien tiegħek, mentalità li taħseb biss fil-konkos u s-siment u l-bini detriment għall-arja li rridu nirrespiraw f'ħajjitna biex ngħixu u għażbuħija tal-ħolqien li tanalla. Salvana mulej minn mentalità li xejn mhu xejn, li kollox jgħaddi, li tqis normali prattiċi ta' diżonestà, ta' reba, ta' korruzzjoni u tħaddanhom bħala stil ta' ħajja flok issejjaħ il-ħażin bismu. Minn dan kollu, minn tant affarijiet oħra li f'ħajjitna iniktuna u li joħolqulna wkoll diffikultà, nitolbuk mulej salvana, tħallinix niżli l-isfel u nerqu. U tħallinix inkunu medijin bil-glorifikazzjoni ta' nfusna, dak li hu superfiċjali u fruwa, b'mod li lanqas nintebħu li għandna bżonn lit tiegħek. Imma salvana wkoll mulej minn dawk li jżiraw l-isfiduċja fik u fil-Knisja tiegħek. Dawk li għandhom widnejhom imblukkati u għalhekk ma jistgħux jisimgħu il-kelma li twassal il-Knisja tiegħek kontinwament fuq ir-rispett lejn il-ħajja, il-ġustizzja, il-valuri tat-talim soċjali tagħha lajnuna l dawk li huma vulnerabbli. Dawk li jagħmlu għamat quddiem għajnejhom biex ma jarawx il-ħidma siwja u ħafna drabi sikta li tagħmel il-Knisja f'tant oqsma differenti għal ġid tas-soċjetà. B'daqqa waħda ishom jistempħu mir-raqda u jgħidu kif il-Knisja ma titkellimx. Inti tagħmel hekk fuq widnejk biex ma tismax. Ma tistax tisma' il-kelma li kontinwament tgħid. U jekk inti tagħmel hekk fuq għajnejk biex ma tarax, ma tistax tara il-ġid li tara li ssir fis-soċjetà min-naħa tal-Knisja b'mod illi tkun rispettata tassew il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Fid-dawl ta' din il-kelma tiegħu illum ħanitfgħu ħarsitna fuq il-mulej u nitolbuh biex ikunu li jagħtina d-dawl u l-qawwa li neħtieġu. Mulej inti tridna naħdmu bisħieħ kontra dak li hu ħażin, imma nagħmlu dan mhux b'insulti jew b'tajjir billi nweġġgħu l-oħrajn, imma b'determinazzjoni. Nagħmlu dan billi nqedu l-fiduċja tagħna fik mulej billi l-ħarsa tagħna tkun fuqek li minnek tiġina l-għajnuna li neħtieġu biex ma nerqux aħna biex lid tagħna tkun dejjem fl-id tiegħek u biex min-naħa tagħna mbagħad nipprovdu lid li tgħin il-dawk kollha li jinsabu fi stat ta' disperazzjoni jew li tilfu t-tama. Mulej, meta d-dajsa ta' ħajjitna titħabat mal-mewġ u rieħun kontra, il-ħarsa tiegħek timlina bil-qawwa,
int kompli tgħidilna għamlu l-qalb jiena hu tibżgħu xejn. Saħħaħ fina il-fidi mulej, il-fidi fik li inti it-triq, il-verità u l-ħajja, u bdil fidi għatina dejjem it-tama u l-kuraġġ li neħtieġu f'ħajjitna. Flimkien namlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla imnissen minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li hu mejjum u weġġa' flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem fom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqar ma'mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejju issa nresqu it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kumulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli x-xanda li b'xarat tajba ta' mħabbtek lill-bnedmin kollha nitolbu. Nitolbuk mulej biex issaħħaħ fina il-fidi, nitolbu. Ejna mulej biex fil-mumenti diffiċli ta' ħajjitna meta naraw biżdlam inqedu l-ħarsa tagħna fik, inti li tipprovdi lit li tgħinna dawn il-mumenti ta' tbatija, nitolbu. Nitolbuk mulej għal-morda fid-djar tagħhom fi sptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbuk biex isibu l-għajnuna u l-appoġġ li jeħtieġu, nitolbu. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem inħarsu u nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha, nitolbu. Nitolbuk mulej għal paċi fl-Ukrajina u f'tant postijiet oħra fejn hemm il-vjolenza u l-ġlied, nitolbuk mulej biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek, nitolbu. Nitolbu għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi biex ikunu ħafna dawk li jwieġbu għas-sejħa tal-mulej biex jimxu warajh fil-ħajja saċerdotali u reliġjuża, nitolbu. Nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex int mulej tilqahom fi ħdanek tagħti il-faraġ il-familjari tagħhom, nitolbu. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bislim u lejlejn il-Knisja tiegħek u ilqa' l-offerti li qiegħda tagħmillek, għax kontent fiħnina tiegħek li tajt tal-grazzja li toffrihomlok. U bil-qawwa tiegħek ibdilhom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nizzu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna u ħenna lina fil-miżerji tagħna u oġbu jitwilet minn verġni mit fuq is-salib biex jaħlisna mill-mewt ta' dejjem u rxoxta għal-ħajja biex jatina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli mat-troni mad-dominazzjonijiet maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 li Alla tal-eżerċiti, ismawtu l-art imlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għolja tas-smawiet, mirrek inġej fisem il-mulej, osanna fil-għolja tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dosija, għaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġesem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Ħabru mewtiek mulej, xandu l-fer l-għawni tiegħek, nistennew sa tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, offrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina l-koll il-wil tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' Sant Andrija, mal-Apostol qadisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom ifaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla Missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħal ulied tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti f'żmur jitqaddes ismek tiġi sant nagħmel, ikun li trid kif fis-sema kif fl-ard.
خبزنا ta' kuljum atina llum, affrinna tobietna bħalma nafru minnu ħati għalina, ma taħanniġ fit-tiġrib li seħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnina tijak il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintret fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Nitolbuk mulej biex itqarbina li għamilna bis-sagramenti tiegħek, is-salvana twettaqna fid-dawl tal-verità tiegħek bi Kristu Sidna. Ġtief l ta' din il-qudiesa qabel il-barka l għonet nitlob il-barka anki fuqkom, fuq il-familji tagħkom, fuq fejn hemm il-mart ukoll fil-familji tagħkom jew anki sitwazzjoni diffiċli. Ringrazzja ħafna lill-kappellan Father Michael u lil Father Jesmond ukoll. Kien ħeġġixkom ukoll biex tkomplu hawnhekk f'din iż-żona, tkomplu tgħixu tassew din il-fidi nisranija anke bil-laqgħa tagħkom flimkien hawnhekk li kienet laqgħa sabiħa ħafna hawnhekk illum fjum il-mulej. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-qudiesa mill-Kappella ta' Marija Bambina li nbniet fl-1992 f'Ħal Farruġ u li sservu wkoll bħala ċentru pastorali. Infakrukom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Xikluna issa jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mt/Kelma ta' Ħabib. Grazzi tal-inaqgħtu magħna u nawguralkom il-kumplament tal-ħadd tajjeb.